Tnieda Servizz Sail to Science, servizz ta' trasport bil-baħar minn u lejn l-Esplora fil-Kalkara. It-tlieta filgħodu Marjan Kawki, direttur anzjan fi ħdan l-Esplora, spjegat kif se jkun qed jaħdem Sail to Science, intis li joffri esperjenza aktar kompluta lil dawk li jażlu li jagħmlu użu minnu. Is-servizz Sail to Science fejn wieħed bażikament jiġi bil-luzzu mill-belt u minn Taslima, dritt tal-Esplora, għall-esperjenza ġewwa l-Esplora, ma l-esperjenza din id-darba tibda fuq il-baħar. Fil-fatt it-tluq minn Taslima se jkun mill-moll ġdid u dak mill-belt jitlaq minn fejn il-pixkerija, minn fejn jibda vjaġġ ta' ftit minuti permezz tal-luzzu opra tal-baħar tradizzjonali lejn l-Esplora, fejn dawk preżenti jkunu jistgħu igawdu l-port il-kbir u dak ta' Marsamxett. Bażikament hemm żewġ vjaġġi matul il-ġimgħa mit-tnejn sal-ġimgħa fejn jitlaq wieħed minn Taslima u wieħed mill-belt u mbagħad lura wara l-ofsinar, u mbagħad fil-weekends u fil-festi pubbliċi ikun hemm 4 vjaġġi, 2 minn Taslima u 2 mill-belt u lura wara l-ofsinar. Ġifieri wieħed għandu pakkett ġurnata biex igawdi l-Esplora u l-port il-kbir tagħna. Il-biljetti bħalissa jistgħu jinkisbu direttament minn fuq il-moll. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppartitanti stqar kif din l-inizjattiva tikkumplimenta proġetti oħra li toffri l-Esplora. Naturalment aħna bħala Gvern qegħdin nagħtu importanza kbira lil dan il-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni hawnhekk ninsabu fil-bini ta' xjenza Malta kif ukoll tal-Esplora. Irrid ngħid l-Esplora għandhom diversi inizjattivi xahar wara l-ieħor, ġimgħa wara ġimgħa fejn anke nieħu l-opportunità biex inħajjar lil pubbliku isegwi mill-viċin il-programm edukattiv li se jkun qiegħed jiġi varat fil-ġimgħat li ġejjin. Min interessat jista' jikseb aktar informazzjoni minn fuq is-sit esplora.org.mt/Lutzu Experience.